13 ta' Awwissu San Ponzjanu, Papa u Martri u San Ippolitu, saċerdot u martri. Ħadu l-martirju għal-ħabta tas-sena 235. San Ponzjanu sar Papa fis-sena 230, sentej wara sejjaħ Sinodu f'Ruma li ikkonferma l-kundanna tat-teologu kbir Oriġene t'Alexandra. Fis-sena 235 fil-persekuzzjoni tal-Imperatur Ruman Massimu, Ponzjanu kien eżiljat f'Sardinja biex jaħdem fil-minjieri. Hemm iltaqa' ma' San Ippolitu li hu wkoll kien eżiljat mill-istess imperatur. It-tnejn mietu minħabba t-tbatija li sofrew. San Ponzjanu kien ilu Papa 5 snin u San Ippolitu kien ilu antipapa 18 sena. It-tnejn mietu fil-paċi ma' xulxin. Ippolitu kien irriżenja minn antipapa u Ponzjanu irriżenja minn papa biex jilħaq ieħor floku. San Ippolitu twilet għal-ħabta tas-sena 170. Kien ġa Assis magħruf meta fis-sena 202 Oriġene semgħu jipridka f'Ruma. X'aktarx li kien dixxiplu ta' San Irenew u ta' San Klement mill-Lixandra. Kien wieħed mill-aqwa teoloġi tal-Knisja fit-3 seklu u ħadem bisħieħ kontra l-ereżija ta' żmienu. Kien tant imħeġġeġ li saħansitra akkuża lill-Papa San Zefurinu li ma kienx pront biżżejjed biex jintebaħ bl-ereżija u jikkundanna. Hekk ukoll reġa' għamel mal-Papa San Kallistu li kien tela wara San Zefurinu. Anzi din id-darba ħalla lilu nnifsu jiġi elett l-ewwel antipapa mill-grupp li kellu madwaru. Baqa' antipapa wkoll fi żmien San Urbanu u San Ponzjanu, suċċessuri ta' San Kallistu. Uħud mill-opri tal-kitba tiegħu huma it-tradizzjoni apostolika, rifjutazzjoni tal-ereżijiet kollha u Filofumena. Ippolitu irrikonċilja mal-Knisja permezz tal-Papa Ponzjanu. Forsi ftit qabel u t-tnejn kienu eżiljati f'Sardenja. L-ġsma tagħhom ġabuhom Ruma u difnuhom bl-unuri kollha ta' martri. Lil Ponzjanu difnuh fiċ-ċimiterju ta' Kallistu u lil Ippolitu fiċ-ċimiterju ta' Ċirijaka fit-triq Tibutran-Tina fejn l-ammiraturi tiegħu għamlulu statwa li llum tinsab fil-Librerija Vatikana. San Ippolitu kien difensur qawwi tal-Ortodossija u ammetta l-eċċessi tiegħu permezz tar-rikonċiljazzjoni umili tiegħu. Huwa ma kienx eretiku formali iżda dixxiplinarju żejjed. Dak li ma setax jitgħallem fil-qalba tiegħu bħala riformatur pur huwa tgħallem fl-uġigħ u d-deżolazzjoni tal-priġunerija. Kien avveniment simboliku adatt lil Papa San Ponzjanu jaqsam miegħu fil-martirju. Jista' jiġrilna li minħabba entużjażmu żejjed jew injoranza nagħmlu lilna nfusna insara aktar mill-istess Papa jew qaddisin aktar mill-istess Knisja. Naħsbu li kulħadd hu żbaljat u aħna biss għandna raġun meta fir-realtà ikun il-kuntrarju. Hekk ġralu San Ippolitu. Jekk disgrazzjatament jiġrilna xi ħaġa simili, jalla jkollna wkoll il-grazzja li kellu l-Qaddis li nammettu l-iżball tagħna u nirrikonċiljaw bl-umiltà kollha. Kemm hija meħtieġa din l-imbirka umiltà mingħajrha m'hemmx salvazzjoni għax biex wieħed jammetti li żbaljat jew midneb dejjem jeħtieġlu jitgħannaqmu l-umiltà. Imma din l-umiltà għadha moda fi żminijietna llum fejn id-dinja tipproponilna l-importanza ta' x'naħseb u x'irrid jien, anki jekk f'dan kollu tidher l-arroganza aktar mill-umiltà li n-nisrani tant jeħtieġ. Il-bnedmin kemm għadhom ifittxu il-verità bl-umiltà.
Il-Papa Franġisku qal dan li ġej dwar l-umiltà nhar it-tnejn 8 ta' April tas-sena 2013. L-umiltà hija r-regola tad-deheb. Għan-Nisrani li tagħmel progress ifisser li titbaxxa. Huwa proprju fuq it-triq tal-umiltà magħżula minn Alla stess li għaddu l-imħabba u l-karità. L-istorja kollha tal-fidi hija magħmula minn umiltà u titkellem lilna wkoll dwar l-umiltà. Huwa hekk ukoll minħabba l-fatt storiku tat-twelid ta' Ġesu. Jidher li Alla ried li kull ġrajja ssir bil-moħbi u ma ssirx pubblika, li tkun bħalli kieku miksija bid-del tal-Ispirtu Santu. Ekku għaliex żied kollox isir fit-triq tal-umiltà. Alla umli jitbaxxa, jiġi għandna u jitbaxxa u jkompli jitbaxxa sas-salib. Fil-waqt tal-annunzazzjoni wkoll Marija titbaxxa. Ma tifhimx sewwa, imma hija libera, tifhem biss l-essenzjal u tgħid iva. Hija umli, issir ir-rida t'Alla, titlaq ruħha għar-rieda t'Alla. U Ġużeppi l-arus tagħha wkoll u jitbaxxa u jġor fuq innifsu din ir-responsabbiltà kbira. Ġużeppi jgħid ukoll iva lill-Anġlu meta waqt li kien rieqed qallu dik il-verità. Propju l-istil ta' Marija u ta' Ġużeppi juru li l-imħabba kollha ta' Alla biex jasal għalina jaqbad it-triq tal-umiltà. Alla umli li ried jimxi mal-poplu tiegħu. Nippreferi għall-ktieb tad-Dewteronomju meta qal, nirreferi għall-ktieb tad-Dewteronomju meta qal: Alla qal jien ħriġtkom fid-deżert bħalma missier joħroġ lill-ibnu. Alla umli u tant tajjeb. L-Alla paċenzjuż. Dan huwa differenti mill-atteġġament tal-idoli. L-idoli huma qawwija jinstemaw hawn nikmanda jien. Alla tagħna għaliex huwa veru, għaliex huwa Alla mhux Alla ta' parsi, huwa veru, mhux Alla ta' ninjam magħmul mill-bnedmin, huwa veru, jippreferixxi imur hekk għalhom it-triq tal-umiltà. Din l-imħabba kollha fuq din it-triq tal-umiltà. Li tkun umli ma jfissirx li tmur hekk fit-triq b'għajnejk baxxi. Le, l-umiltà hija dik ta' Alla li jallimna, dik ta' Marija, dik ta' Ġużeppi, u l-umiltà hija dik ta' Ġesu li jispiċċa fuq is-salib. U din hija r-regola tad-deheb għan-Nisrani. Timxi l quddiem, tavvanza u titbaxxa. Ma tistax tmur fi triq oħra. Jekk jien ma nitbaxxix, jekk int ma tiġbaxxix, m'intix Nisrani. Imma għaliex għandi nitbaxxa? Biex tħalli il-karità kollha ta' Alla tiġi f'din it-triq. Hija l-unika u li huwa għażel. Ma għażilx triq oħra li tispiċċa fuq is-salib u mbagħad fit-trionf tar-riżoluzzjoni. It-trionf tan-Nisrani jieħu din it-triq tad-tbaxxija. Jiena nemmen li jgħid hekk, jitbaxxa, inħarsu lejn Ġesu li jibda jitbaxxa f'dan il-misteru hekk sabiħ. Inħarsu lejn Marija, inħarsu lejn Ġużeppi u nitolbu l-grazzja tal-umiltà, imma din l-umiltà li hija t-triq li minnha bla ebda dubju tgħaddi l-karità. Meta Pawlu jgħidilna aħsbu li l-oħrajn huma aħjar minnkom, kultant huwa diffiċli taħsbu, imma Pawlu jaħseb dwar dan il-misteru, dwar din it-triq, għaliex hu fl-aktar qiegħ ta' qalbu jaf li l-imħabba biss tgħaddi minn din it-triq tal-umiltà. Infatti, jekk m'hemmx umiltà, l-imħabba tibqa' blukkata, ma tkunx tista' tkompli timxi. Nitolbu mela l-grazzja tal-umiltà lil Madonna, lil San Ġużepp u lil Ġesu. U int, tammet tiżbal bħalma għamel San Ippolitu? Tuża is-sagrament tal-qrar biex dan inatfek u jsaħħek ħalli tipprova ma terġax taqa' f'xi żball? Kemm tiskuża ruħek u titlob maħfra fejn hu kien hemm bżonn? Inti umli? Talba mill-liturġija tas-Sijat. Is-sabar għażiż tal-qaddissin tiegħek mulej
jagħtina l-għajnuna biex nikbru f'imħabbtek u biex nitwettqu dejjem iżjed fil-fidi mqazza. Nitolbu b'dan bi Kristu Sidna. Amen.